Il-proposti li ħabbar il-Prim-Ministru Roberta Bela marbuta ma' żieda oħra fil-pensjonijiet u l-mediċini mingħajr ħlas għall-anzjani kollha ġew milquha mill-Alleanza kontra l-faqar. F'kummenti ma' One News, Matthew Borch mill-Alleanza kontra l-faqar laqa' diversi proposti tal-Partit Laburista fosthom dawk li għandhom x'jaqsmu ma' tnaqqis fit-taxxi. Iżdua laqa' b'mod speċjali l-proposta marbuta ma' żieda ta' 15 euro fil-ġimgħa fil-pensjonijiet. Bil-proposta tal-Partit Laburista se jkun hemm żieda minima ta' 2340 euro fil-pensjoni tul l-leġislatura. Dan apparti żieda tal-għoli tal-ħajja li se tinħadem b'mod aktar ġenerus mill-mekkaniżmu tal-kola. Il-kalkolu tal-gvern huwa li 240 miljun euro sibqgħu fil-bwiet tal-pensjonijiet. U ddim dan kollu Matthew Borch mill-Alleanza kontra l-faqar innota kif il-Partit Laburista għandu l-kredibilità li jwettaq din il-wiegħda importanti. Il-Partit Laburista fil-gvern żamm kemmtu mal-anzjani, jiġifieri jiena naħseb nemmen li din il-proposta ta' aktar żieda lill-pensjonanti se titwettaq. Huwa hija xi ħaġa tajba ħafna. L-Alleanza kontra l-faqar spjegat li huwa importanti li jiżdiedu l-pensjonijiet. Huwa importanti li jkomplu jiżdiedu għax kif għedlek il-pensjoni tista' tħares lejha bħala r-rispett li l-istat għandu lejn dawn in-nies li wara ħajja twila ta' ħidma issa qed jgħixu l-irtirar tagħhom. Fissem l-Alleanza kontra l-faqar Borch semma li l-fatt li l-Partit Laburista qed wiegħed mediċini bla ħlas għall-anzjani kollha, l-anzjani jistgħu jgħixu wkoll futur isbaħ b'aktar flus fil-but. Meta l-gvern qed jindirizza l-mediċini fil-anzjani jiġifieri qed ikun speċifiku qiegħed vera jħares fil-font ta' kull faxxa fil-każ l-anzjani u jindirizzhom.